Xogħol fawdex għalik. Din kienet it-tema tal-laqgħa pubblika organizzata fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet fl-lukanda ewlenija fl-Imġarra Għawdex. Matul din il-laqgħa spikkat il-karba tal-Awċin li jkollhom opportunitajiet ta' xogħol f'Għawdex stess. Issemmew il-pagi inferjuri tal-Awċin għal tal-Maltin, b'mod partikolari fil-qasam tat-turiżmu. Tkellmu wkoll dwar il-ħtieġa tal-isfruttar tas-servizzi finanzjarji u tar-remote gaming f'Għawdex. Kif maħniex kapaċi nisfruttaw il-possibilitajiet tal-internet? Jiena din għalija misteru kbir. Kif is-servizzi finanzjarji u r-remote gaming f'Għawdex ma missuhomx? Fl-Unjoni Ewropea biex intejbu u nelevaw il-pożizzjoni tagħna l-Awċin. Għaliex is-sistema il-ħajja l-livin tagħna marlura mhux qed quddiem. Kienet diskussa wkoll ir-realtà li qed jiffaċċjaw l-Awċin illi ta' bilfors ikollhom imorru Malta biex jaħdmu. Dan li huwa kwalifikat, sens komun jew ħajmur ifittex xogħol aħjar Malta, jew saħansitra isifer barra minn Malta. Allura mela x'qed jiġri qed nitilfu r-riżorsi tajbin kwalifikati li għandna u dan qed jiġri jingħata fuq it-turiżmu, qed jiġri fuq kull settur. Irridu nieħdu dik il-problema bis-serjetà. Il-ħin li nqatta traveling naħseb ma se jkun tixtri imkien. Ġifieri dik hija problema tagħna l-Awċin u jiena nemmen li iva aħna żgħażagħ Awċin żvantaġġjati ferm. Semmiet ukoll il-ħtieġa ta' investiment dirett barrani f'Għawdex bilan li jkunu ġenerati l-impjiegi. Imma jrid ikun hemm fil-Malta Enterprise wara kiena qiegħed nagħmel appell is-Sur Żammit inbi huwa ċ-Chairman tal-Malta Enterprise u naf li għandu qalbu għafiġ. Illi jkun hemm unit fil-Malta Enterprise id-dirett biex jippromuov l-investiment f'Għawdex. Aħna veru ma rridu l-Għawdex insibulu xogħol biex il-ħaddiema l-Awċin jaħdmu jew biex darba kull 5 snin ngħaddu biżmien. Din il-laqgħa pubblika kienet organizzata mill-kandidat Laburista Franco Merċieqa.